Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil irid jifhem li l-politika ma tiġix f'menu skont dak li joġob lilek. Kien dan il-messaġġ tad-deputat mexxej tal-Partit Laburista Tony Abela meta tkellem f'Bormla. Spjega kif Busuttil qiegħed kontinwament jgħid li ma kienx involut f'affarijiet ħżiena filwaqt li jwaħħal f'ta' qablu u ma jerfax ir-responsabbiltà. Busuttil qed jikkontradixxi lilu nnifsu hekk kif huwa stess kien dak li ħejja żewġ manifesti elettorali, osserva Tony Abela. Abela qal li dan kollu juri li Busuttil m'għandux karattru politiku tajjeb. Għamel referenza wkoll għall-attività organizzata mill-Partit Nazzjonalista fiż-Żonqor. Issuġġerixxa fejn messa saret minflok. Joħodhom ftit il-bot mill-power station li wkoll ħadet Art Verġni u li aħna ma konniex qbilna li tinbena hemmhekk dak iż-żmien. Joħodhom fejn kien hemm it-tankijiet tal-gass, joħodhom il-Freeport, joħodhom Marsa Skala fejn hemm il-waste surf, joħodhom fejn l-industriji, joħodhom fejn it-tankijiet tal-petrol għall-pinnies. Żied ifakkar li l-Partit Nazzjonalista kien issuġġerixxa 5 postijiet fin-nofsinhar ta' Malta għall-Miżbla, b'waħda minnhom tkun iż-Żonqor. Ma setax jonqos li jsemmi l-proġett ta' Bormla u rrimarka li kien gvern Laburista li mexxa l-proġett il qudiem biex isir fl-iqsar żmien possibbli.